Is-sibt filgħodu fis-Santwarju tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar ingħatat l-aħħar tislima lit-DJ u preżentatur popolari Ryan Spiteri li miet aktar kmieni din il-ġimgħa. Il-Knisja kienet ippakkjata bin-nies li jinġabru biex isellmu l-memorja tiegħu. Fost dawk preżenti kien hemm qraba, ħbieb, mużiċisti u kollegi. Fl-ommelija, l-Arċipriet Rodri Camilleri għamel referenza għal kif Ryan Spiteri kien jaqgħad diversi persuni flimkien permezz tal-mużika. L-Arċipriet qal li Ryan kien jiġbed ħafna nies leħ u kien kapaċi jaqgħadhom permezz tal-imħabba tiegħu lejn il-mużika. Waqt l-ommelija għamel referenza wkoll għal filmat li Ryan Spiteri kien tella fuq Facebook it-tlieta filgħodu fejn kien qal li t-tfittxija għall-għajnuna hija xi ħaġa pożittiva. Meta mar fejn il-baħar, ir-ramla ta' San Tomas mar għax hemmhekk trid tifittex lil xi ħadd. It-tfittxija ta' Ryan kienet it-tfittxija ta' Alla. L-Arċipriet qal ukoll li l-baħar jirrifletti l-weġġat tal-ħajja u għalhekk Ryan kien mar jara l-ġurnata tinbidel mill-lejl għan-nar. Fuq it-tabut tqiegħed ukoll par headphones, simbolu tax-xogħol tiegħu bħala DJ. Fil-Knisja iddomina l-lewn abjad li libsu l-bosta persuni li attendew. Kien hemm ukoll membri tal-Kummissjoni żgħażagħ tal-festa. Waqt il-ħruġ indaqqet il-kanzunetta I Fly With You, diska sinonima ma' Ryan Spiteri. Dan il-mument wassal għal emozzjonijiet kbar u ċabċib minn dawk kollha li kienu preżenti. Fuq it-tabut tqegħdu wkoll ix-xallel tat-timijiet ta' Napoli u tal-Arġentina. Ryan Spiteri kellu 47 sena u tilef ħajtu kawża ta' avvelenament bil-carbon monoxide li ħareġ minn karozza li tħallit mixewla f'garaxx magħluq f'Witiline. Dwar il-każ għaddejja inkjesta maġisterjali. Flimkien miegħu fil-karozza kien hemm ukoll Jessica Camilleri li wkoll tilfet ħajjitha.